Il-proġett tal-komunità lil Malta Freeport Terminal se tagħmel biswiet il-Port Ħieles se jagħti nies ġdid u għatta benefiċċji lil-lokalità fost oħrajn se tkun indirizzata l-problema ta' parkeġġ fiż-żona. Spjegalna aktar dwar dan is-Sindku ta' Birzebbuġa Joseph Kutajjar. Erja oħra li se tkun ma' ġamba eżatt, ġifieri fl-erja li hija tal-Freeport fejn fil-preżent jipparkjaw il-ħaddiema li jaħdmu hemmhekk. U l-parkeġġ li se jagħmlu hemmhekk se jagħmluh f'żewġ saffi, ġifieri fis-solar t'isfel ikun għal dawk ir-residenti li jiġu Birzebbuġa u s-saf ta' fuq ikun għall-impjegati tal-Freeport. Apparti minn hekk il-parkeġġ mistenni jiżdied ukoll f'parti oħra ta' din iż-żona. Triq San Patrizju li ħadd jiġi rranġata se jiġi rranġat il-parkeġġ ukoll fiha li ħadd ikun iżjed parkeġġ fl-istess ħin. Il-proġett innifsu se jkopri 5,000 metru kwadru ta' żona rekreazzjonali għar-residenti. Sal-lum il-ġurnata din kienet żona mitluqa. Apparti dan il-proġett li ser isir kollu kemm hu spejjeż tal-Malta Freeport Terminals, il-Gvern flimkien mal-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa daħlu fi ftehim ieħor mal-Malta Freeport Terminals. Sena il-Freeport tagħti 100,000 f'donazzjonijiet imqasmin li laqdiet. Ħafna minn daw qabel kienu joħorġu barra Birzebbuġa. Kienet, per eżempju, mhux ħanoqgħod insemmi bħala klabs bismijiet u hekk, imma kienu jmorru l-Ħamrun, il-Belt u postijiet oħra. Issa bda l-ftehim li sar, il-100,000 ħajibqgħu kollha jerġgħu għall-laqdiet ta' Birzebbuġa. Anke l-ħsejjes mill-Freeport bil-lejl li għal ħasbu li residenti qed ikunu indirizzati. Il-kejbil biex minn Dellimara nwasluh sal-Freeport u l-vapuri flok jieħdu il-ġenerazzjoni ta' dawl matul il-lejl mill-generators tagħhom li jkunu allura qed jagħmlu ħafna ħsejjes, ikunu jistgħu qabdu mill-art dak li ngħidulu shore to ship connection. U dan fil-fatt il-kejbil ġiġa beda ġej minn Dellimara. Dan l-investiment tal-Malta Freeport Terminals jiżdied mal-investiment tal-Gvern ċentrali tul dawn l-aħħar 4 snin li skont Kutajjar laħħaq 8 miljun euro.